jiema tagħmel house visits u jkun hemm xi ħadd ma jkunx qiegħed id-dar, jien inħallilhom bookmark. U l-bookmark ġibtu waħda miegħi. U l-bookmark hija di. U di kienet differenti għax jiena kont hawn fuq. Jiena kont hawn fuq wiċċi. U l-emblema kienet hawn isfel. U di bażikament tgħid jiena ġejtu ma sibtekx u jekk tixtieq tagħmel tingħaqad miegħi jew tiltaqa' miegħi tista' taqbadni fuq dan in-number u bla bla bla. U daw il-bookmarks nimpustuhom. U wara jaħalli ġimgħa u nerġa' mmur fejn kien hemm in-nies u ma sibtomx. U darba minnhom ħabbat il-din is-sinjura u kif ħabbattilha di fetħet il-bieb u jisa. Ix-xukjat ruħa. Qalli yes. Għattela, okej, okay, signora, għattela Van Castillo, jien kandidata l-elezzjoni ġenerali, għattela, nista, għattli, titaddi, għattela, kmux għan telfek, u tħalt, għadna bil-qeda, kella l-magna, tal-ħi għata, u għad nitkellem, għad nejdela, tħit, tħit, għattli, iva, iva, tal insomma. U jisa buqa tħares leja, u jisa miġbuda, jien kollu tinġibet. U nejdela, għidri tal-ankwetajt, jien għad madu fi, ma jmux dijat it-tija xie publessija, jow, jkun minix għed ninduna. U t-tellenti, rajt Marija, għant li madunna, madunna, għant li kem t-iċpu. T-tella min, hi? Għant li għadu kif mid-ġuvnot, għant li jintu u iċ wieħed. Għant li għamur nġib lek il-santa, u marri ġabit li il-bookmark. Għant li kem nitlu paħliħ, għant li kem mid-zaħir, miskin. U jina t-ħarriz li, u għat nitħa, u bejn, b-lis-eskin jist, rabjat, u t-tella. Għattila da jien, għalt li jien, kif jistajkun? Għattila dak mux santa tal. Għazbita santa tal-mejtin. Għattila dak mux santa tal-mejtin. Ta' għattila dika bookmark u għalt li madunna, għalt li skużani, għalt li għaxin ma nafx naqra, għalt li jien naħsib li ġi sagristanu għalli jieli, għalt li jien teħx kem tlabta li kun somma tħakna. Wara kien id-daqqa ħelwa u għadna mpax bxuwek. Però qabel ma telqed, qabel ma tlaqt, ċuwe. Għant li kem ħad grazzja miegħek, għant li kem mitħelu, għant li vera ħad grazzja miegħek. Għant li serraħ rosok, għant li serraħ rosok. Għant li għax aħna dejjem lejber votajna. Għas kell il-qalb li ngħidilha li ħanħroġ mal-pjena, allura bat, u tela grazzja ħafna, tab-tab tela fuq spallita u komplejt bil-house visits. Segu l-episodji kollha ta' Herġin fuq www.herġin.org.